aħna nofru f'għawdex u kemmuna ikun wieħed eċċellenti. Aħna qed naraw dan l-investiment bħala wieħed importanti ħafna għaliex qed ikun qed inaqqas il-ħin ta' meta pazjent ikollu bżonn is-servizz u li jingħata l-attenzjoni li jkollu bżonn. Is-sena li għaddit biss kena 6,800 persuna li ngħataw intervent mill-awtoritajiet konċernati. Dan huwa investiment importanti ħafna l-gżira u xi apparti li għandna l-NGO ERRC li toffri dan is-servizz u l-gvern qed jgħin anke finanzjarament sabiex issa hemm żewġ vessels oħra ġodda u wkoll importanti li xi serħan il-moħħ mhux biss lill-lawċin li ovvjament imorru fil-bajjiet jew suqu id-dajes tagħhom, però kif ukoll anzi lil dawk kollha li jżuru l-gżira Għawxija, lill-Maltin li jiġu għawdex, lill-Barranin, lit-turisti li jżuru din il-gżira. Mod speċjali lill-bajjiet li huma biex ngħidu hekk popolari immens mat-turisti bħal mija l-gżira ta' Kamun. U għaldaqstant permezz ta' dan is-servizz żgur ser jagħti serħan il-moħħ li f'każ ta' emerġenza, f'każ ta' diffikultà ser ikun hemm servizz pront li jagħti l-assistenza fil-pront ukoll. L-ERRC hija l-ekwivalenti tar-Red Cross li għandna f'Malta. Però għandha karattru reġjonali. U ta' pjaċir tagħna li naħdmu ma' diversi ministeri. L-ewlenin fosthom il-Ministeru għal-Għawdex, il-Ministeru għat-Turizmu u anke il-Ministeru tas-Saħħa dejjem fil-kuntest tal-pandemija. Aħna dan is-servizz ilna nofruh bħala ERRC lill-awtoritajiet konċernati għal dawn l-aħħar 9 snin. U ta' pjaċir tagħna li nkomplu nofru dan is-servizz hekk li bħala ERRC qegħdin dejjem intejbu s-servizz tagħna u nikkultivaw dak li aħna għandna fit-tama li l-pubbliku in ġenerali ikun dejjem moqdi.